Ftehim iffirmat bejn l-Awtorità Maltija Turiżmu u s-soċjetajiet mużikali fin-Naxxar se jissarraf f'aktar investiment fl-aspett kulturali tal-Banet. Ir-rappreżentanti tas-soċjetajiet mużikali spjegaw li l-każini tal-banda saru postijiet li joffru t-tagħlim tal-mużika u fejn il-kultura, l-arti u t-tradizzjonijiet jimirħu. Dan il-ftehim se jgħin ukoll biex il-Banet ikollhom identità aktar moderna u turistika. Edward Attupardi, il-President tas-Soċjetà Mużikali Peace, spjega ma' One News l-investiment li se jsir f'kull sala tal-gazin. Ħankunu din investu f'apparat ġdid, pereżempju investiment fil-kappella, fis-sala tal-mużew biex ikun hemm dawl adekwat, museum lighting, display tables, ħanixtru apparat ġdid ukoll bħala captioning anke l-affarijiet kemm permezz captioning tradizzjonali kif ukoll anke QR codes pereżempju biex nilħqu l-iktar udjenza possibbli. Daniel Vella, il-Viċi President tal-Laqda Mużikali Marija Bambina Banda Vittoria, qal li se jsir investiment f'apparat professjonali. Bħalissa l-każin tagħna dejjem ir-ristorazzjoni sħiħa biex il-binja tilqa' aktar nies li għandhom x'qasmu b'mod kulturali u artistiku, so dan il-proġett ħajkun qiegħed jgħin biex nġibu dawn l-assets ħanidulhom hekk fil-binja tagħna u nkunu iktar professjonali. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal li b'dan il-ftehim qed ikun assigurat li l-kultura u t-turiżmu f'pajjiżna jimxu id fit il-qudiem. Il-ftehim tal-lum ser ikun qed jara li nkomplu ninvestu fin-Naxxar sabiex bekk naraw li iżjed lokalitajiet f'Malta ikunu jistgħu joffru ħafna iżjed mill-karatteristiċi uniċi tagħhom u awtentiċi illi jgħinu kollha kemm huma fil-prodott turistiku ta' pajjiżna.